Sensiela ta' dikjarazzjonijiet li ta' Civil Society Network għamlu matul il-jum huma ftaħru li l-Partit Nazzjonalista mhux jiddefendi lil Adrian Delija dan quddiem l-aħħar allegazzjonijiet li saru li ġew pubblikati fuq il-Lovin Malta. F'dikjarazzjoni separata ta' Civil Society Network li organizzaw il-protestu magħhom ikun hemm tar-Repubblika Manuel Delija u tal-fazzjoni ta' Simon Busuttil eddew lil kap Nazzjonalista Bernard Grech li se jiftħu partit ieħor li jieħu post il-Partit Nazzjonalista. Tas-soċjetà ċivili għamlu din it-teddida forma ta' mistoqsija fuq il-paġna tagħhom fuq Facebook għaliex saħħu l-oppożizzjoni idajfa. Imkejjen fid-Dar Ċentrali nnutaw li l-kap Nazzjonalista Bernard Grech qed jaffaċċja pressjoni ġdida biex ineħħi lil Adrian Delija u jġallu jirreżenja wara r-rapport tal-Lovin Malta. Di mhux l-ewwel pressjoni li affaċċja Bernard Grech biex iqaċċat lil Delija minn mindu sarka f'Ottubru li għadda. Bernard Grech kellu pressjoni biex Delija ma jitħallix jikkontesta l-elezzjoni ġenerali li jmiss. Fuq quddiem jagħmel din il-pressjoni hemm Beppe Fenekadami u n-nies tiegħu li jaraw lil Delija bħala teddida għal voti fuq it-tmien distrett, id-distrett li fih jinkludi Birkirkara, Fortizza ta' Fenekadami. Wara l-każ ta' donazzjoni ta' €500,000 li preżenta Delija f'isem Katko Group lid-Dar tal-Providenza li ma' donazzjoni ma ntlaqetx wara skrutinju li sar fuq il-grupp, Bernard Grech ġie iżjed imbarazzat u kellu pressjoni x'għandu jagħmel bejn Delija. F'Mejju wkoll Manuel Delija, l-ex Chief of Staff ta' Ostingat, beda jiddetta lil Bernard Grech biex ma jħallix lil Delija joħroġ għall-elezzjoni li ġejja. Dan wara battibekki fil-beraħ bejn Delija u Jason Azzopardi, Delija jgħid li Jason Azzopardi giddieb. Din il-kwistjoni raqdet ftit wara li Jason Azzopardi kien kostrett jirtira l-allegazzjonijiet li kien għamel fuq Adrian Delija, allegazzjonijiet li fuqhom Delija ġie sfiduċjat minn kap. Fost l-allegazzjonijiet kien hemm li Delija kellu mijiet ta' messaġġi ma' Jorgen Fenek. Issa bl-aħħar dikjarazzjoni ta' Civil Society Network, il-pressjoni ta' Busuttil fuq Bernard Grech qed tkompli tikber. Fi kliem ieħor il-messaġġ huwa jew tqaċċat lil Delija jew inkella ħniżolaw lilek miegħu u niftħu partit ieħor.